Beda x-xogħol fuq il-proġett tant mistenni dak tal-pixxina ġdida f'Għawdex sabiex għas-sena 2021 tibda tintuża mid-dilettanti tal-akwatika kif ukoll għal servizzi terapeutiċi. Dan ħabbritu il-Ministru għal Għawdex Justyne Caruana fejn ma' News spjega x-xogħlijiet u l-proċessi li għaddejjin bħalissa f'dan is-sit fil-qalba tar-raba ta' Għawdex. Bdew il-xogħlijiet ta' skavar u tneħħija ta' terapin fis-sit li kien indikat oriġinarjament u issa nkunu qegħdin nistennew li joħorġu t-tenders għal bini tal-pixxina. Proġett ambizzjuż ħafna, proġett mistenni ħafna mhux biss mid-dilettanti tal-akwatika imma wkoll minn dawk kollha li għandhom bżonn ta' servizzi ta' riabilitazzjoni permezz ta' terapija akwatika. Il-Ministru żiedet tgħid li dan il-proġett ser jgħin it-turiżmu f'Għawdex għaliex il-pixxina mistennija tiġbed lejha diversi atleti internazzjonali u eventwalment proġett bħal dan ser joħloq turiżmu sportiv. Però wkoll anke mill-settur tat-turiżmu għaliex permezz ta' din il-faċilità nkunu nistgħu nitteppjaw ukoll kategorija ta' turiżmu sportiv. Hija temmed billi qalet li dan il-proġett li hu għedu oħra ta' Gvern Laburista ser itejjeb u jimbotta l quddiem il-kwalità tal-għawċin fosthom żgħażagħ fejn jidħol dan it-tip ta' sports. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.